Fl-aħħar xhur sar studju mill-Fakultà tal-Benesseri Soċjali fi ħdan l-Università ta' Malta flimkien maċ-ċentru għat-trattament ta' eating disorders Dar Ken għal saħtek biex jistabbilixxu s-sitwazzjoni ta' pajjiżna fejn jidħlu l-kundizzjonijiet li jaqgħu taħt l-eating disorders. Dan biex eventwalment ikunu jistgħu jgħinu aħjar lill-persuni li għandhom dawn il-kundizzjonijiet filwatt li jqajmu iktar għarfien biex wieħed ma jiddejjaqx isib lajnuna. Ir-riċerkatriċi fi dan il-fakultà Annabel Kaff tkellmet ma' Net News dwar dan l-istudju. Aħna milna studju on behalf of Dar Ken għal saħtek li qabduna bħala fakultà tat-tisjiħ għas-soċjetà biex naraw kemm in-nies jafu fuq eating disorders u x-prevalenza hemm. L-istudju ffoka fuq il-kundizzjonijiet kollha li jaqgħu f'din il-faxxa fosthom anoreksja, bulimia nervoza u binge eating. Bir-riċerkatriċi Maltija tgħidilna li wieħed għandu jara fl-ikel mhux mezz ta' żvok li tuża biex ikollok tip ta' kontroll f'ħajtek. Importanti li ma nagħmlux din l-idea li l-ikel huwa għadu tagħna. Però huwa wkoll importanti li ngħinu lil min jaqa' f'eating disorder għax dawn huma disordni li huma devastanti fuq il-ħajja ta' dak li jkun, iġeluh jidħol f'qo xortu, ġeluh jagħmel iżolament soċjali u importanti li ngħinuhom lil dan nies u li narfu u li ngħinu lil dak li jkun madwarhom biex jgħinhom. Dan l-istudju ffoka mhux biss fuq il-persuni li għaddejjin minn dawn il-kundizzjonijiet, iżda wkoll fuq il-qraba l-ħbieb tagħhom bil-pass li jmissu lill-professjonisti jgħinu bl-aħjar mod lil dawn il-persuni. Dar Ken għal saħtek ukoll dak li jixtiequ li huma meta jagħmlu l-pjanijiet għall-futur għat-trattament li ħajatu fil-futur u fejn ħajmorru direzzjoni għall-futur, jagħmluha fuq bażi empiriċa, fuq studju li sar li jafu verament x'hemm mhux jaħsbu li hemm. Dan l-istudju li fih parteċipaw 400 persuna, wera li l-ammont ta' persuni li qed ifittxu lajnuna rigward eating disorders fl-aħħar 10 snin żdied minn 0.9% fl-2012 għal madwar 12%.